Diversi studji juru li l-kumpanija għandha rwol importanti fil-kura ta' pazjent dintejn biex il-pazjent ma jħossux waħdu u jagħmel aktar kuraġġ waqt il-kura li qed jirċievi. F'dan il-kuntest l-amministrazzjoni tal-Isptar Mater Dei se tirdoppja l-ħinijiet tal-viżitaturi mis-26 ta' Ottubru l-qudiem. Dan qed isir bilan li l-pazjenti u l-familjari qattaw aktar ħin flimkien fil-waqt li jekk kif qed ngħixu ħajja maġla, l-isptar ħass il-bżonn li adatta għal dan ukoll biex bekk joffri iktar aċċessibilità u flessibilità. Kull sala se jkollha ħinijiet differenti, pereżempju l-ħinijiet tal-Medical, Orthopedic u Surgical Wards se jkunu mill-11 sa filgħodu sa s-sija ta' war nofsinhar u mit-3 ta' war nofsinhar sa 8 ta' filgħaxija. Baż iktar wiesa tal-ħinijiet apparti li se tiżdied il-konvenjenza se tnaqqas ukoll l-influss ta' viżitaturi f'daqqa. Dan ġib miegħu konġestjoni ta' traffiku u problemi ta' parkeġġ. It-tibdil fil-ħinijiet huwa parti oħra minn sensiela ta' inizjattivi li tieħu l-Gvern, fosthom it-tnaqqis fil-listi ta' stennija, it-tnaqqis tal-mediċini out of stock u l-bini ta' binja ġdida biswit id-Dipartiment tal-Emerġenza. Għal aktar informazzjoni dwar il-ħinijiet il-ġodda wieħed jista' jċempel fuq in-numri murija jew iżur is-sit elettroniku www.careandcure.gov.mt.